Numru ta' child care centers madwar pajjiżna qed jaffaċċjaw sitwazzjoni prekarja hekk kif għadhom ma rċivewx pagamenti dovuti lilhom mingħand il-gvern. NetNews jinsab infurmati li b'din is-sitwazzjoni qed ibatu mhux biss is-sidien iżda wkoll l-impjegati tagħhom għax uħud minn dawn iċ-ċentri għadhom ġodda u żgħar u allura għadhom neqsin mill-cash flow biex ikunu jistgħu jaħdmu. Uħud minn dawk li jagħmlu kuntatt magħna spjegaw kif saħansitra għadhom qed iħallsu pagamenti relatati mas-self li jagħmlu mal-banek biex jinvestu fiċ-ċentru rispettiv. Dawk li tkellmu magħna saħansitra wissew li qed jitpoġġew f'sitwazzjoni kważi ta' falliment. Iżda la darba l-aħħar pagament baqa' ma wasalx, sidien taċ-ċentri jagħmlu kuntatt mal-Ministeri responsabbli iżda baqgħu bla risposta. Aktar minn hekk jirriżulta li dawn qed jispiċċaw jintbagħtu mingħand Kajfa għal għand Pilatu. Fil-fatt huma spjegaw li meta tkellmu ma' uffiċjali mid-Dipartiment tal-Edukazzjoni dawn qalulhom li mhix kwistjoni tagħhom u meta tkellmu mad-Dipartiment tal-Finanzi li huwa responsabbli mit-tqassim tal-flus kienu informati li l-flus mitluba kienu ngħaddew. Din mhix l-ewwel darba fl-aħħar snin li l-pagamenti saru tard, iżda jidher li din id-darba l-pagamenti nieqsa qed jolqtu biss lil uħud miċ-ċentri. Fid-dawl ta' dan kollu jistona fuq kollox iskiet mhux biss mill-maġġoranza taċ-ċentri taċ-childcare iżda wkoll mir-rappreżentanti tagħhom f'Malta.